Ġew slers Assantin kemm inħobbu San Martin. Il-ħadd il-Baħrija qamet f'ċelebrazzjoni waħda l-Qaddis Patrun San Martin. L-attivitajiet bdew biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddis għal patrun tar-raħal fil-Knisja iddedikata lill-istess Qaddis. Iċ-ċelebrant ħeġġeġ lil dawk preżenti biex juru solidarjetà ma' kull individwu. L-istess bħalma San Martin għamel matul ħajtu. Intant mijiet ta' persuni rħewla lejn dan ir-raħal għal fira li ssir ta' kull sena f'dawn il-jiem. Net News kellem uħud mit-tfal preżenti li qalulna xi tfisser għalihom din il-festa. Nieħu pjaċir nara n-nies li naf u għall-festa ta' San Martin. Għax ikun ħafna affarijiet biha tfal. Ħafna affarijiet li t-tfal jieħdu gost bihom. Iżda l-attivitajiet ilhom għaddejjin matul il-ġimgħa kollha kif tispjegana aħjar tifla li kienet involuta fil-preparazzjonijiet. Monday tkun ta' tfal, Tuesday tkun tal-adolescenti, Wednesday tkun tal-familji, Thursday tkun tax-xjuħ u Friday tkun tal-komunità tagħna u Saturday nħorġu San Martin il-kbir indawruh mal-Baħrija kollha u bħalhom il-ħadd nagħmlu l-fiera. Mad-dawra tal-Knisja wieħed seta' jsib divertiment tal-familja kollha, fosthom kant u logħba tfal. Kien hemm ukoll fiera bikel tradizzjonali bil-maġġoranza magħmul minn ikel magħruf għal dan il-jum, pas-soppa tal-qastan u l-imbuljuta.